Statistiċi maħruġa mill-Eurostat u l-NSO jikkonfermaw li l-Gvern Malti mhux jirnexxielu jindirizza l-isfida tal-għolli tal-ħajja, dan b'kuntrarju għal pajjiżi bħall-Italja, Danimarka u saħansitra Ċipru li qed ipoġġu din ir-realtà bħala priorità għal gvernijiet rispettivi u qed jimplementaw strateġiji li qed iħallu riżultati. L-istatistika Ewropea turi li rata tal-inflazzjoni f'Malta għal darb'oħra hija ogħla mill-medja tal-Ewropa. Fi kliem sempliċi, il-pis tal-għolli tal-ħajja Malta sfortunatament huwa akbar mill-medja fil-bqija tal-pajjiżi Ewropej. Fil-fatt, ir-rata tal-għolli tal-ħajja f'pajjiżna qiegħda fil-livell ta' 2.7%, dan fil-waqt li fl-Ewropa ir-rata medja tal-inflazzjoni tinsab fil-livell ta' 2.4% u fiż-żona euro hija inqas 2.1%. L-inqas rati tal-għolli tal-ħajja ġew reġistrati fl-Italja, Ċipru u Franza, dan fil-waqt li pajjiżi bħall-Irlanda, l-Portugal, Spanja u anke r-Repubblika Ċeka għandhom rata ta' inflazzjoni inqas minn Malta. Anki ċifri maħruġa mill-NSO juru illi r-rata tal-għolli tal-ħajja x-xahar ta' Wissu kienet ogħla minn dik ta' Lulju b'żieda ta' 0.2% aktar. Apparti minn hekk, kontra l-medja Ewropea, ir-rata f'Malta minn Marzu li għadda komplet tolli rassa hekk kif f'Marzu kienet ta' 2.1% f'Malta u issa f'Awwissu reġgħet sparata għal 2.7%, anki jekk il-medja Ewropea rat tnaqqis bil-medja Ewropea minn Marzu li hawn naqset b'0.1%, f'Malta mhux talli ma naqsitx iżda għoliet b'0.6%. Bl-istatistika tal-Eurostat turi kif din hija rata saħansitra ogħla mir-rata reġistrata f'Awwissu tas-sena l-oħra.